Tintiġiġ minuti minn tijak jena ma xtaħmel. Għadu għomlu. Mattejos, kif inti l-għenis? Tajjeb ħafna ta' Illum naħseb għanna bżonnok sabiex tarġatina dik id-daqxej ta' boost wara li nipprovaw narġaw naqbdu r-rutin. Ingranajna suppost. Bħala periodu kuħat mar l-iskola, tajjeb, ħafna nies ġew marru x-xogħol. Suppost. Dik il-kelma. Il-realtà ma xini. U llum rrid tinkellimkom fuq Lilju Infanti, tgħid li dabbi ġej. Tgħid li Lilju Infanti għax ħoxnejn għalhekk qed jażat magħhom. Mela, Lilju Infanti huma ishom simbolu ta' aħna kif moħna jista' jirraġuna u kif sejjejna jew fixkilna. Ġifieri, it-tajba qiegħda hawnhekk. Jekk għal-mod Għara, rajt ikunu homor. Xejn Prosit. Għara l-lajt. Mela, issa. Jekk inti bażikament naraw sempliċiment il-każ ta' Lilju Infant u id-driver tiegħu, ġifieri la preparajt għal karaqra stampi. Naraw l-istampa, forse naraw laqa. Flok naraw stampi oħra ta' nisjaqwa. Alright, sodadu. Mela, hemmhekk hemm pereżempju dak ir-raġel ara. Fuq dak Lilju Infant. Issa, tajd li xi żikkolina għandu x'jaqsam ma li qed tagħmel inti. Issek inti fuq dari, san. Fil-verità hemmhekk kull ma qed jagħmel exercise dwar Lilju Infant, ġifieri mhux fuq l-exercise li ħanitkellmu. Mela, l-exercise u kwalunkwe ħaġa li aħna nixtiequ nagħmlu f'ħajjitna tkun ikkontrollata l-aktar mill-moħħ. Issa il-moħħ nistgħu nqabluh ma' Lilju Infant. Illi jekk dan Lilju Infant ifettillu jibda it-triq kif qed jagħmel hemm mara flok ma baqa' mixi dritt qabad jaqsam ir-rotta. Naturalment, u ħajħodna fej jifettillu. Irrelevanti. U fej jiritu. Irrelevanti minn kemm id-driver huwa bravu jew le. Għax Lilju Infant tant huwa kbir illi ħajamel li jiftillu. Issa naħseb ta' kadajdi bil-maqlub illi l-moħħ huwa s-sewwieq. Imma fil-verità le. Ekku, mela, ħapoġġielek hekk. Il-moħħ huwa s-sewwieq, però l-emozzjoni, l-emozzjoni wkoll tiġi mill-moħħ, imma biex nagħmluha sempliċi hekk, ejja nqabluha hekk ara. Il-qalb huwa Lilju Infant, il-moħħ huwa driver. Mela, ħampoġġu hekk. Illi jekk inti l-emozzjoni tiegħek qed titfak x'imkien ieħor. Mela pereżempju nista' naqbdu naqra Marakella u hekk ma nafx fejn qiegħda, insomma, ejja ngħidu li qed tisma'na u intom da. Mela, illi jekk Rakel tajt tisma' jiena bħalissa għandi ħafna nervi u l-ewwel ħaġa qed nara qudiemi hija ħafna ħelu. L-emozzjoni tagħha hija ħafna nies jiżvukaw fil-ħelu jiġri ħafna nies. Li jiġri huwa illi jekk inti moħħok tipprova tgħid imma leta, imma ħjar li. Imma l-qalbek tgħidlek u iffanga ħadd istrieħ, ħadd neħħel l-istress. Dawk iż-żol. U flok dawk it-tnejn ikun wieħed driver żgħir u ieħor Lilju Infant li huwa kbir għaliex l-emozzjoni dejjem terbaħ fuq il-moħħ normalment. Mela aħna xi rridu nagħmlu? Aħna rridu nġibu l-emozzjoni parallel mal-moħħ. Għajd li żgur faċli tgħidha di. Da żgur li faċli tgħidha biex tatwa iva hija challenging. Imma xi rridu nagħmlu? Kif aħna ħanilagħbu bl-emozzjoni b'tali mod li tiġi magħna? Billi nagħmlu dawk il-famużi before and after, mhux ta' kif dejt nidher u ta' kif irid nispiċċa ta'. Il-before ta' fej qiegħed illum ta' fej qiegħed jiena skomdu. Mela x'inhu jdejjaqni. Mela ħaġa naqbad naqra magħkom issa flok Marakel. Intu kontu qed tqulu isma' jdejjaq li dik iż-żaqħoxna. Dik il-feeling. Qandila. Jaqbdu ilek minn taħtek. Ejja. X'għandna. Idejjaqkom illi intom ma tantx kontu qed torqdu sew, mela forsi anka fuq ix-xogħol kontu qed tħossukom naqra bil-battery low, tajjeb. Kontu qed tiskomodaw ruħkom illi m'għandkomx żvok, qisu dejjem minn xogħol għal xogħol u minn ħaġa għall oħra. Tajjeb, u għettu isma, dak li bidem l-antik kien għet inħallih warajja. Fit-2017. 2017 kien dak. Prosit, akko passata. Issa għadinaw. Imbagħad krejna xejta targets. Illi minn Marzu tal-18 il-qudiem tkellimna għedna pereżempju Daniel ikun iktar enerġetiku, ikun iktar pożittiv. Għajjek diġà qed tara ma qed taħdim lek. Issa, inti semmejt ukoll illi pereżempju tixtieq li ttawwal iż-żmien ta' kemm iddum taħdem ħasservi lill-poplu. B'dak li tagħmel inti. Blatti, nista' ndilhom hekk la inti għattur tagħmel latti. Hija xi xwa. Almenu żewġ ċatti jagħmelhom. Jew nissejja ħattur ħabba latti li nagħmel issa jkun ukoll. Latti oxxeni li xkun tafja. Le ma vera li qed tajt fil-fatt diġà qed nitkellem mal-Kunsill ta' Żabbar biex nagħmlu monument żgħir. Qed immur nippruvah biex minn qabel nkun naf kif ġej. Qed benġuk naħseb għal-isla. Le, stat warri. Kompli. U tajba edaw, jekk dak il-famus mela Lilju Infant inġibuh parallel mal-ħsibijiet tagħna, iċ-ċans li rnexxu huwa akbar. Għaliex qed ngħid. Ngħidu eżempju. Eżempju, bravo. Ħaġaqdu ma' Rakel, mela Rakel qed tara dak il-ħelu qudiema. Ħalaqbad l-istess eżempju. Issa din id-darba flok ma jitara dak il-ħelu bħala salvazzjoni tagħha,
Alright, dak il-ħin jider bħala salvazzjoni, ma forsi tirbaħ dawk 3 sekondi biex tajt isma. Jiena, dan il-ħelu. Il-fejlak tal-ħajuħodni. Lej il-persuna tas-17 jew lej il-persuna tal-18. U dak il-ħin mhux ħadoqgħod tirraġuna ħafna ta'. Però jekk dawn ikunu inti installati ġo moħħok, jekk inti tkun brainwash tisma' donna hawnha. Jekk tkun brainwash jata b'dan il-mod, b'mod isu normali, awtomatiku, inti ħad titgħallem tajt le. Għaliex? Għax dak il-ħelu kont stressjata darba qedlu le, it-tieni darba qedlu le, it-tielet darba qedlu le, sar drawwa. Taf xejdu l-Ingliżi? A minute on your lips, a lifetime on your hips. Eżatt, u dik anka tajba wkoll. Mhux kull ma poġġi fuq Le, ma mhux tajba biex. Tajba wkoll. Di pereżempju jgħidilek min illum huwa edik tas-sigaretti. Li jgħidulek isma' jkolli jkun stressjat għall-bidu ma kien ikolli xejn taw impejjeb. Imbagħad saru wieħed ngħid tlieta pakkett u bqajt sejjer. Jekk niżviluppaw drawiet il-kontra, illi inti dawk it-tentazzjonijiet tidra tgħidilhom le, però tajba qiegħda issa. Mhux billi tgħidilhom le, U daqseb. torbot idejk u toqgħod tgħid le daqshekk. Trid issib alternattiva. U għalhekk il-famuż exercise ħajjejna ħafna. Għax l-exercise di natura jikkalmana, jagħtina dak iċ-ċertu sens ta' self-esteem ola, jagħtina dik il-konfidenza, jgħinna noqogħdu aħjar, jgħinna wkoll biex niklu anqas ara kemm tajba. Ġifieri ħafna jaħsbu meta nitrenja jien kemm ħajqbad niġuh. Le. Fil-verità, meta inti trenjajt, b'dik il-ħafna ossiġnu, mhux ħasaqsijek, ġara Xele dak il-jufant. Il-jufant tarasu dak. Illi, meta inti normalment waqt it-trejni jkun ħadd ħafna nifsijiet il-ġewwa u ħaddimt naqra s-sistema tiegħek. Tintella tipo. Tajta, eżatt, għax il-ġismek tajtu l-iktar li kellu bżonn. U ġisimna mhux ikkellek tal-li għandu bżonn, imma fost l-oħrajn li d-dem jiffunzjona sew, l-ossiġnu, etc. Allura, flok ma inti d-deta tajt isma' daqshekk għal-ħelu biss, trid issib alternattiva. Inkella ħaddi ġurnata 2 u ħaterġa' tajt isma'. Dak is-sodisfazzjon li jinkot nieħu mill-ħelu, mu qed nieħdu minn imkien. Mela ħadd irid tispiċċa għal-ħelu, Ġelat. jew għas-sigaretti, jew għal-ġelat, u x'inhu. Mela inutli aħna dak il-willpower hawnhekk fejn nixtieq nasal. Dak id-driver li rajna huwa qisu l-willpower li jgħid le, dur li law, dur li lem. Għax jekk li l-jumfant ħajibqa' jagħmel ta' rasu, ħajibqa' joħodna fejn irid. U forsi darba kontrollajnieh il-bqija le. Allura ġew jaħduna over, is-sigaretti, ix-xorb u l-ikel żejjed. Mela ħansibu alternattiva u ħanitalmu wkoll illi nqablu dak il-ħelu, dawk is-sigaretti, dak l-imbarazz illi għamlilna ħsara ma' il-bniedem tal-passat, ma' l-bniedem li ma' rridx illi nkun. Xi ħaġa oħra importanti illi jekk inti taf illi għandek dal-vizzju li taqbad tiffanga fil-ħelu, importanti li ma jkollokx il-ħelu. Available fil-dar għax kif tiftaħ il-kex xun taqbad Issa tipprova taqta' sigaretti u taħdem fabrika. Isek li kollok sigaretti. iktar ġobar naħseb għax tista' tixtri ma ġobar għax tagħmel. Tkun qed taħdem u tieħu wieħed. Dik li naqdu hekk ukoll. L-jumfant jekk pereżempju jkun miexi fuq triq lixxa. Tajjeb, iktar ħajimxi komdu u driver l-istess. Jekk dik it-triq hija mħarbta, mela jekk inti għandek ħafna tentazzjonijiet fin-nofs, ħadkun iktar tqila għalik. Għalhekk anke nissuġġerixxu ħafna li toqgħod attent ma' min tagħmilha u di suġġett ieħor totalment nixtieq nitkellmuh. Imma aħna normalment dan usan ir-riżultat tal-5 min nies nagħmluha l-aktar magħhom. Mela anka intom fejn jitlu l-ħbieb oqgħodu attenti kif tażluhom. Naf li intom għall-grazzja tagħkom fil-familja għandkom minnu attiv ħafna, jiġifieri dak huwa sinjal tajjeb. Tatis? Tatis jew. Ejja ngħidu. Ta' jiġifieri anka eżempju fil-weekend, eċetera, eċetera, jekk nażlu ma minn noħorġu maġa pereżempju. Ejja ngħidu. Skrep jaħbi plan. Meluma, tara. Bil-ġimgħa li hemm jiena ħjamel kollox. Għaxem, il-putin mux ħadaj Peppi maġin għara fejn istajfimni. Jekk jintot tkunu maħħom tarari, jisom mux l-aktar 5 min nies li tkunu maħħom. Xorta. Forsi naħseb għax taħdmu da xorta tkunu mal-kamera men neċċeta. Ġivim dak il-kas intajru il-kamera men jek jixorbu ħafna. Ta' imma għapart iċċajt. Ma min nitċirkundaw irwieħnek, nisimgħu dik il-kelma, tagħmel differenza enormi. Għaliex? Ejja ngħidu li aħna wara x-xogħol dejjem pereżempju morru għandna drawwa nixorbu il-birra. Minna ħal-oħra tiltaqa' inti ma' klikka nies
Illi wara x-xogħol taqbdu tilbsu slipper u tmorru mixja, tmorru ġirja, tmorru training. Għana x'differenza day after day. Għallum hekk għamlu nċokja. Jiena Sander u rakke. Bis-serja. Kaxkru għarra kjer don. Vera, ta' mux għalidna. Problema tal-grupp. Ej, għaxan ta' meeting ikun li tidaħħal dak id-daj xejn Dak id xejn ta' drink. Għamillu wieħed. Kerbel. Tibda toħroġ miegħi fil-weekend. Dependi x'tagħmel. Nibda nħassar jena. Ħażin. Ismani. U di oħra, mela, emmi nisemmilek isma' mela mhux tor tiegħi. Kif semmejt li inti ma li il-problema huma l-erba l-oħra li nkun magħhom. Mela, ħarajdlek, aħna nif u nagħmlu progress meta nwaħlu f'xi ħaġa oħra jew ħadd ieħor. Tajt li ma kultant ċirkostanzi vera jisu ġrali hekk. Pereżempju naħobb iġib eżempju illi isma' jekk inti kont fi triq u baqa' diħel ġovik ta' warajk. Teknikament, titassumi responsabilità inti, sa' minn jgħidlek jek ta' warajja kien traskurat, u baqa diħal ġofija jien xtort għandi. Imma strictly speaking biex nġibu kas esaġerat, kieku inti ma konċ għaddej minn dik it-triq ma kienx jidħol ġofija. Manka l-word, ta' wara għandu Il-ħsibet nifmu, mux tajjeb, ladem ma tajjeb. Illi inti ma tixtoqod dejjem, Sara, ħattijħor s-seta għamel, imma għassu miex ħat titgħallem inti. Mela l-mod tal-kelma, jekk ngħidu aħna isma' jiena fil-weekend dejjem qed naxxaqa. Flok ma ngħid dejjem tort. Taf li naħseb għandek raġun. Flok ma waħħal fil-mara, pereżempju, ngħid isma' jiena għandi deċiżjonijiet tiegħi wkoll. Illek aħna riġna niklu, anke ġo l-istess restorant, ġo l-istess kollox, hi ħadet burger biċ-chips, jiena sajt nieħu xi ħaġa differenti. Mhux biex mit-tnejn sal-ħadd dejjem niklu l-istess ta'. Imma jekk aħna għandna goals, jekk aħna għandna xi ġlieda f'Marzu, nafmu qed nimira lejha, u rridu nidru tajjeb fiha, tajjeb, dirridu attenti illi mbagħad irridu nagħmlu il-prioritajiet f'ħajjetna. Jiena naħseb tkellimt mal-mara u vera. Għax darba l-mara kont qiegħed qudiemha mhux qed niċċajta konna qegħdin b'żewġ karozzi, tifqani, konna faqatni u qalt li għax waqftit. U kont ħireġ fi triq tal-Mars ta' dik ta' 4 lanes, pretendit li nibqa' ħireġ. Xixxira l-sfida ma xejn kbir ta' maġina għaw fil-film se kollhom hawn jaqbsu hekk. Tqabbiżhom. Għandna minnhom hekk. Diffiċli, inti tqabbiżhom? Tista' tagħmel toqgħod tqabbeż kemm tgħid, imma kont il-kobor kemm ikunu. Kellha ma jidhirx. Isma' għandna t-telefon numbers, biex tibqa' naqra magħna. Taħseb, nagħmlu kompetizzjoni fl-imkien. Yes. 2-2-9-1-3 jew 4. Għattadulkom biex iċċemplunna, iċċemplunna sabiex tkunu tistaw taqtaw xil-marelli. Xil-marelli. Ila ma. Wata darba l-om. Le, dik l-istess waħda. Dik tal-injam? Ma dejjem kun hawn tal-li għadi. Kena u Mela, xaffu l-linja. Rispondi Matteja, għandarruk. Hello, ma beqt nitkelmu? Titħarġ. Hello, Matteo, proset kemettijom pariri tajbin, il-Daniel u il-Sander. U ma jisimaw ta' u kol ħanaqbet naqalijom. Vera neħu pjaċir, nisemak, ħanaj. Thank you, hey, grazie. Veru, għax vera tajjeb. Tajjeb. Sejn nishtiq insaqsik ħaġa, Matteo. Ma ħew nistaqsijiet. Għalli ħadġitija. Meta per eżempju tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Ħallihom ħajitqu. Isma', meta tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Qabel tmur tom. Taħseb li tista' tieħu xi frotta jew hekk forsi mħabba li tkun qed tagħmel ħafna eżerċizzju tajjeb jew tmur jew ma tieħu xejn. Kmieni, ġifieri l-murtom fil-pool kmieni. Idealment timpana qabel. Mela, xek ix-xaħu dawn bit-timpana qabel tmur il-ġim. X'kalli jagħtuhom minn bad. Ara, mhux kulħadd l-istess. Mhux kulħadd l-istess it-tweġiba sempliċi, jiġifieri dan naturalment fejn jidħol l-ikel ikun hemm nutritionist u dietitians li ħajnuna aħjar. Imma b'mod ġenerali prova inti tħallix ħin bej l-aħħar li kilt u training illi jkun iqsar minn nofsija, ġifieri hemm min jgħidlek isma' jiena kilta malajr mid-dar u bqajt sejri training u batajma l-istonku. Per eżempju f'xi 6:15 fis-6:15 inkunu qegħdin ġalpu. Ta' fil-ħodu, okej? Tajjeb, tibda l-ġurnata galor. Ma biex jintqom. Kif tqom fu frotta? Biex fin inqom? Biex fin inqom fl-4:09 jew l-4:15. U fiex istrina? Tara l-inna u torqod, u l-maċna mbagħad. Le, ma narax li. Għax jien għandorrija nqom kmieni. U allura Radu diħel Sander fil-weekend, u fuq l-eyebrows. Jifku kmieni
Fil-ħodu jiftħu f-mini fejem il-pool fejem murjen u jiftħu fil-sitta. X'jismek, sinjura inti? Jien jisimni Doris. Doris on Flavja int? Ejba. Flavja. Isma, Dor. Ġalabet naħseb. Dor ma tistax tilab int, għajdli? Il-bal għalix ma nistax nilab, jena mux Għandu għalik, Dor? La lesman, jena biex jien saqsejt mistoqsija l-Mattejos, tinkwieta xej. Jena mux biex Għada, għalik. Prova għatejja xortejja, prova Ejja, ħanurru jena. Tinsiex, l-ewel tistaqsi mistoqsija. Tija xans. Issa persistaqsit lilu toħ bħala mistoqsija. Le. Mela, dan huwa l-oġġett. Xil-Marelli. Għana għidlek u. U intom ta' Xil-Marelli u. Ma fux mux aħna minni Naħsebtu xaħġabżakom minn MJ. Ejja, xtaħseb li u. Aw. Saqsini xaħġa l-ewel. Għanta sik xaħġa, dinna taħdem bid-dawl? Iva. Taħdem bid-dawl. Ħani korreġijilek. Taħdem b'dawl. Imma d-dawl u low current ħafna ġiri ma tistax tuħu xok minnu. Tajjeb? U laqqas li xaħġa bil-plakka, tifhem? Mux plakka maħħa, ma ġaħġa ħalet tkun qabda maħħa taħdem bid-dawl. Ħana jidek naqra zom. Ejja, tina. Għax mijlux, jisnejt kont tajta. Kont tajta. Xaħġa bil-bred. Iva. Minuta wahda, ta' Ejja għanna. La, Għal speċi biex nitkellmu. Minuta wahda, jwa. Xaħġa bil-bred. Bread? Marelli. Marelli, dik għattaqra tajt Marelli. Ija. Ġifiri inti. Il-bred diġa tajjeb, Għanna ċulaw, għarċew ejja għandi. Bil-bred. Isma' Edward. Bred ġaqda Għati tajjeb. ċans, Edward. Ġifiri jettajt li parti mill-lanser għamdu bred miħaw. Mela, bred bil. Mux bred bi. Isma' Bred bin. Bred bil. Ma lejt li dora xħajkun naqtalek xorta. Għarrajt, bred. Bred bin. Bred maker. Bred maker. Le! Għal naqra, da. L-bot, jodari. Isma' nsellu għal-Flavja u għanka l-Debi. Alright, għalli bidejja. Ciao. Tebini. Aħta l-uħra, xdejm s-sebbi Flavja. Flavja minn. it-tifla taħħa. Hello. Hello. Min inti? Doris minn bil-Kirkara. Dor, all right. Alright, l-ewel darba etnara. Aħjar. L-ewwel darba qed tarana? Tara mhux Nara l-programm, u ħatarġa tarana. All right. Xontu nkun xogħol u xontu tawnu. Sewa, l-lum xaħat talif. Ħadd tliet sigħat lif. Biex tara li. Fottejtom 3 sigħat, ma insomma. Tista tara on demand kif testi dor. Ma ġara. Ejja, daqsi. Provata. Ma nafx ta' Mela tgħidx. hemm xi għajnuna. Saqni mistoqsija. Sama mużezzjon della mullum. Tal-injam tideru. X'inhi? Le, il-mistoqsija tirrispondijiex. Ħalejnek, ejja. Ejdi. Mela, ħanfemek, għarġew ejja għandi. Mistoqsija, mela immaġina li f'moħħok għandek bred bin. Mela inti l-mistoqsija li s-saqsi tajt. Din għandax taqsam mal-ħobs u jekk jien nirrispondik li ma tajdix bred bin bħal ħanżer. Mux jek mela saqsi li mistoqsija, ġuru wiela. Saqsi li mistoqsija. Ma nafx bred bin. Nix nifimkom Kważi. Għana mill welek. Mela, mela Sander f'moħħu għandu li bred bin. Mela biex Inti għadik, jena għantu eżempju. Mela jgħat niprofa naqta l-oġġett. Dan l-oġġett. Tista tużaħ biex taqta l-ħobs fuqu? Le. Mela mek tinsa l-affarijiet li għandhom biex taqta l-ħobs fuqu mut mur fuq xaħġu għara biex t-risposta. Mela, tina risposta, mistoqsija. Mexi torchlightu. Le. Torchlight miex. Kieku għat eżempju din tajba biex tixal ximkien. Konna jidlek li u tinsa insomma. Għadet l-sijat li fiħad. Hello. Hello, Min inti? Antoinette. Xanna Antoinette, kif inti? Xħazin, imma sa morta xej zvajjajtu niftejtu. Prova staqsi l-mistoqsija. Ġifiri, għandax taqsam mal-ħobs jew le? Le. Ma nafx kif maħtuwa fuq il-ħobs dejjem. Għax inti l-aħħar darba meta dik il-mara għatlek bred bin. Għattila kważi. Jien? Xaħat minnkom. Sander, Imma l-oħra. Imma inti t-tifem twanet. Li jen xoħli u għal niddevjak.
Dak għajat żewġ biljett minn dan versus San. Darba minn butna, mux minn buħħatti, Ejja. Mela, għajġa saqsi la mistoqsija, insa l-ħobs. Saqsi mistoqsija oħra li forsi tejn jo lejlek jol ta' warajk, nkunu altruisti. All right. Tajb, tuża fil-kċina? Le, insomma, zom. Zom. Idealment li ta' Le. Mux oġġet li għandek bżonnu fil-ċina. Pero jista' jkollok xi ħaġa, jista' jista' jkun li l-ħaġa li dal-ħaġu jaqbab magħha. Isbaħħa ġifieri dal-ħaġu. Qiegħda fil-ċina. Ġifieri dal-ħaġu li qed norukom illi nfakrukom il-ju antik. Pero huwa modernu kol. Ġifieri illum il-ġurnata m'għadux xiderek. Tajjeb inbidel. Issa tara l-Mike Spiteri, bit-toppu l-lum bidel. Ġifieri Ma nafx. Alright, mela neħdu telefonat oħra jekk nistgħu ejja. Ciao, Antoinette, l-iktar telefonata li imxejna nistgħu. Jiena li nistgħu neħħu xi tnejn minn nies li jiġu regolari u dolabu l-logħba. Intajru l-Mark? Intajru l-Mark? Ejja, hello. Hello. Inti jismek? Jisimni Bernardet. Kif int Bernardet? Aħna qegħdin hawnhekk fit-tieqa. Tara likom tajjeb żgur. Taw gost. Grazzi. Inti għaxi tletzjati li biex tarana wkoll? Le, ma mhux norqod imħabba fejk naħseb daħlu. Isma' jiena ħanaqmlet mistoqsija. Brava. Jekk tgħid li fuq il-ħobs Tixel xi ħaġa biha? X'inhi? Tixel xi ħaġa biha? Tixel xi ħaġa le, teoretikament ma tixelx, però tħaddem xi ħaġa biha. Nista' ngħid nersi Le, mhux ħanejlek. Tħaddem xi ħaġa biha. Tieħu d-dawl minn dal-oġġett li tħaddem. Sewwa? Però dal-oġġett idealment ikollok da biex tħadmu. Issa nfakkorkom illi da mhux ħassibu d-dar kif inhu jidher għax dan il-verżjoni antika ħafna. Eżatt. Palma kienet tal-hair dryer jekk tiftakru. Issa ħanet faħħa saqajja. Faqa. Mhux xi torzu. Għaldhom kemm jgħidu. Torċ le. Torċ. Le. Torċ le, dil-logħba. Biex nsaqsi xi ħaġa oħra nista'. Ejja tina s-sala ejja. Lajtet. X'inhu? Lajtet. Lajter, ħadra ġurwili, ħadra minn fejt torċ il-fjamma. Le, lajter, sinjura, le. Le. Għaldik il-buttuna ta' wara l-ħamra. Isma' ħanaqra għattejn in-nies. Pero għandek l-immaginazzjoni xamakka li Buttuna tajba dik, ejja. Ciao. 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 Salilek. Iktar telefonati xil-Marelli ix. Ħanajdek kważi tanka tbiddelat issa. U f'dal kas xil-Marelli u. Hello. Hello. Yes, min hemm? Jien. Doris. Reġat. Mhux hemm titti l-konfidenza kompliment. Christine. Dor. Faqqa. Ejja, x'mistoqsija ħassasina. Wistina tinna. Christine, sorry. Christine. Xsibtu jien. Tara fama. Christine. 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 X'mistoqsija? Saqsina, Kri. ċaħġa tal-lob. Tal-lob. Żom naqra. Ejġej. Jilabu. Tista tilab ġifir il-dal oġġett illi dal-ħaġa. Biex tilab ukoll. Tużaħ biex tilab ukoll. Iva. Iva. Ġifir li rrit ngħidlek u nnifsu mhux toj. Le. Imma tista' tuża lilu biex tilab. Prosit. Issa jien insejt jgħidulu. Ma allura ma nistgħux tirbaħ. Prova. Dak li tafas beħ biex tilafal fuq il-television. Noqorbu ħafna? Vera viċina. Ma tittajdi xinu jew xinied il-ħaġa, xinu essa? Remote. Le. Però edin fi triq tajba. Television hija l-kelma ħażina. Daqshekk nifqu għaw. Ciao, Christine. Tal-aħħar din il-ġimgħa. Nista' ngħid xi ħaġa? Le, issa le, għax inkella tista' tgħid xi ħaġa, ma mhux fuq il-kompetizzjoni. Tistaqsi xaġa Matteus l-iktar. Le, mela daqshekk. Ciao, mela l-weekend it-tajb. L-aħħar telefon. Nismakom ħafna. Grazzi, qalbi. Ciao, ma jarawniex. Ma taxxu. Ejja, tal-aħħar ejja, naħseb hemm medin, ejja. Ejja, babe. Min hemm? Hello. Iva lilek. Hello. Yes, lilek. Min inti? Jiena Margaret. Margaret. All right, Margaret, kif qed? Ejja, Ejja, Margaret, inti ħatiġbrinna l-weekend.
Ejja, Margaret. Margaret. Dak kif qalet ta' qabli. Ma somma, nirfina wa naqra. Ta' qablek. Ta' qablek. Vinata. Edha fil-kaxxa iż-żajra waħdek bla gowler. Kull ma trid tixxutja u tiskurja. Issa, ejn ruħek bil-mistoqsija biex nifamiljaw. Li tista' tkun imqabda mat-television? Le! Mat-television? Le! Imma hemm isu television. Le. Hemm isu. Le, television mhux imma screen. Hemm screen fin-nofs. Hemm screen fin-nofs. Xi ħaġa biex tiġġastja? Le, issa nix mistoqsija. X'inhi? Konverter? Le. Kemm ikkomplikajna, le, barġajna d-devjajt tela. Isma' għandna ċansa l-oħra, please, oħra. Mardawra bir-roħ. Oħra, tela. Ejja, ripedin, ejja, hello. Hello. Please. Għantukom żewġ biljetti għaddan versus San, hello. Hello. Min inti? Antoinette. Antoinette. Ħaġat. Inti Antoinette tal-ewwel? Le, oħra. Antoinette ta' nofs Malta. Tal-ewwel. X'il-Marelli? Il-mouse tal-computer. Tlieta, ħantuk tlieta, tlieta minn għoljien, Tlieta, biex intkom tuġin tur-raġel u tċufu xaħat Tlieta ħantuk. Dak u l-mouse l-antik għal dak il-buttuna tal-mouse, isfel dak il-boċċa. Għandak il-wajr li jaqbat mal-komprose, brava. Naf li brava, naf. Max li ħaras Umli, u kol bħala mara. Antoinette. Xtaħseb Antoinette happy? ħafna hi. Min fejn inti? Maħzabar. Baqala. Issa diki. Nepotizmu. Mela, grazzi Antoinette tibqa' fuq li neħadu lek id-detalji rbaħt 3 biljetti għal dan versus San li ħajkun fl-aħħar weekend. Thank you very much. Bravo. Mela, brava. Dak kien Mouse, Matthews, grazzi tal-li kont magħna. Nirringrazzjaw ukoll l-sponsors li jieħdu ħsieb dak tifel li huma ir-River